Rajtek riqet fajjel ċkejken, bit-tektik tal-polzajjen, kartolini zejnu l-kamra, wiċċek vampa bħannirin. Daqsek ġrejna fil-kampanja, daqsek labna bil-ballun, għalix kellek tistahbili, għalix dan xikun, u din id-dera sikta, kulħadd baqa' mingħajr kliem, smajna biss l-irfiq ta' qalbna, x'inhu l-bidu x'inhu t-tmiem. Fejn staħbejtli u jien xtaqtlu, sibim telaq kollu mrar, doqt il-rusa tikel nixef. Fejn staħbejtli fajt għan-nar, fejn staħbejtli qalb ta' qalbi, tela ħajt bejnietna tnejn, ma nixbax ninħela fit-teġ. Fejn staħbejtli fejn u fejn. Issa li